Ir-rebbija huwa l-iktar żmien favorit tiegħi jien tas-sena kollha, kull staġun għandu s-sabeħ tiegħu, però r-rebbija hija dak iż-żmien jien li ma nissapportix is-saqaf tad-dar fuq rasi. In-natura alla volja li min jistudja natura taqatta ħafna ħin ifittex fuq kodba, papers u affarijiet oħra li tittoqgħod id-dar, imma dan iż-żmien jien ma nbidlu ma' xejn. Dan huwa żmien li sabiħ toħroġ fil-kampanja, huwa kollox fl-aqwa tiegħu fejn għandek bħalissa sakemm qed inkellimkom fjuri kullhom kien fl-aqwa tagħhom fejn ħallejna qed nisma' l-qert in-naħal għaddej minn fuqi jgħajat lil xulxin. Sa ftit sekondi ilu kien hawn u għadni qed nismagħha bufula sewda tiġġielidli u tagħmel li ħsejjes għax qiegħed fit-territorju tagħha waqt li qiegħda bil-bejta mistoħbija. U hawn ħafna affarijiet għaddejjin. Hawn diversi speċi ta' dubbien qegħdin jixxemxu fil-għodu kmieni, ħanfus qed iġorr id-demel ta' annimali domestiċi u nies li għaddew minn hawnhekk biex jużawha l-bejta tagħhom, ħanfus ieħor qed ilaqqat minn fdalijiet oħra, ħnieżer l-art mill-lipiet, dawn huma l-iktar affarijiet komuni li qed insemmilkom. Malta għandna diversi abitati sbieħ u diversi. Fiċ-ċokontana tista' tgħid illaqtu naqa' minn kollox, sfortunatament dawn dejjem qegħdin jonqsu u jonqsu. Jonqsu ħabba l-aġi negattiv u egoista l-bniedem fostu l-bini bla rażan, toroq, bex li mhux f'postu u ħafna attivitajiet oħra tal-bniedem. Jiġifieri naqa' li fadal importanti ħafna li nibżgħu għalija u nippruvaw nagħmlu moviment biex ma tkomplix issir il-qerda. Sewwa. U din hija xi ħaġa li mhux issir minn individwu minn ambientalist imma l-poplu kollu għax fl-aħħar mill-aħħar dawk gżejjer huma tal-poplu. U m'hawn xejn fid-dinja li jista' isarraħlek moħħok u mill-aspett mentali ħlief in-natura. Tagħmel x'tagħmel il-mod kif tirrileksja, kif toħroġ barra u tiġi fil-kuntatt fin-natura tinsa għal ftit sekondi il-problemi u d-diffikultajiet ta' kuljum u tibda titpaxxa kemm f'metru kubu għaw daqshekk diversità u kemm il-kreaturi huma adattati u kemm għandhom dawk it-tricks żgħar biex jinnexxielhom jgħixu u jikkompetu ma' xulxin. Sewwa? Sintendi għal xejn ngħidu kemm hu sabiħ il-farfett u nipproteġu l-farfett fuq il-karti u fuq mill-aspett legali. Jekk il-frifet, qed inġib eżempju bil-frifet għax il-frifet huma kulħadd huwa grupp ta' insetti li japprezzaw iktar il-bniedem. Minflok insemmi, minix ħansemmi l-wirdien li forsi ħafna minn nies jiskerħuhom. Però relevanti li jkollok speċi protetta bil-liġi x'inhi u ma nibżgħux għall-ambjent tagħha. Aħjar kważi ma tkunx protetta dik l-ispeċi imma jkun protett l-abitat tagħha. L-abitat tagħha kull speċi għandha bżonn requirements differenti, ħtiġijiet differenti u dik il-kelma ħażina li ngħidu ħaxix ħażin tinqata' minn irsienna. Ma jeżistix ħaxix ħażin, l-unika ħaġa naħseb li jeżisti ħażin huwa l-bniedem. Ħaxix selvaġġ, diversità kbira ta' flora li għandna Malta għandna iktar minn il-speċi, hemm ħafna sfortunatament introdotti bħalma qed taraw warajja, però wkoll xorta joffru refuġju u joffru ikel għal diversi speċi. Ħafna wkoll mill-ispeċi huma adattati speċifikament għal speċi partikolari, jiġifieri ma tistax tħalli grupp wieħed ta' pjanti, titħalli id-diversità. Jekk għandek il-farfett tal-ħurrieq mismu irid minn dik il-familja, jekk għandek il-farfett tal-feġel mismu irid il-bużbies, irid fejn jgħixu. Dawk il-pjanti li naraw fit-toroq għandna t-tendenza li t-triq naraw sabiħa billi nikinsuha ħlif konkos biss. Dawk il-pjanti li apparti li għatu żbuħija estetika li jitilgħu bejn il-ħajt u l-art. Dawk huma refuġju u l-iktar refuġju importanti għal diversi insetti. Ftakru di li meta inti għandek għalqa u għandek it-triq u dik il-fil li jikber dawk il-pjanti, ħafna drabi dak huwa l-unika refuġju għal biodiversità. Għax it-triq sintendi ma jgħix xejn għaddejjin il-karozzi. U fl-għalqa jekk tkun agrikola ħafna drabi ma jista' jgħix xejn laqqas għax hemm il-kontinwità tal-agrikoltura, tqallib tal-art, pestiċidi u hekk. Dik il-linja ikun jonqos biż-żgur
neqirdu il-natura kompletament. U dejjem neqirdu li għandna il-pests affarijiet. Però inti għandek id-diversità ta' pjanti, awtomatikament pest se jqaf biss fuq il-pjanta partikolari tiegħu. Meta aħna nagħmlu monokultura tal-agrikoltura, dak awtomatikament se jkollok annimal wieħed li se jiġi pest, pereżempju l-farfett tal-kaboċċi, għax inti qed tagħti ambjent perfett għalih. Sewwa, jiġifieri importanti uħorġu barra, osservaw il-natura għax billi tarawha biss minn fuq il-television jew minn fuq il-kodba minnhom x'ħadd tapprezzawha, missu u taraw u tapprezzaw, ħudu ritratti intom, ħalli intom tissalvagwardjaw stess dal-ambjent li tant ġejna f'pożizzjoni li għandna bżonn insalvawh.